Riżort bosta festi dan is-sajf u tista' tgħid li f'kull waħda li tqajt ma' xenarju simili. Dik li t-tfal jitolbu lil dawk li jieħdu ħsiebhom kull ħaġa li jaraw quddiemhom. U ġeneralment ir-risposta tal-ġenituri dejjem kienet tkun le u le. Kien dan ix-xenarju li nebbaħni biex nikteb dwar il-lejiet tal-Partit Nazzjonalista b'Simon Busuttil bħala kap. Le, le u le. Ejja nibdew. Il-Partit Nazzjonalista b'Simon Busuttil bħala kap qal le għal-liġi li tagħti iżjed libertà tal-espressjoni lill-artisti. Jekk din il-liġi neħħiha, il-Prim Ministru b'din il-ksuħata għax din ksuħata. It-tieni le. Le għall-investiment ta' 200 miljun euro fil-qasam tas-saħħa illi mhux biss se jiftaħ niċċa ekonomika ġdida dik tat-turiżmu mediku, imma se jagħti wiġdijiet l-Isptar San Luqa, Karin Grek u l-Isptar Ġenerali t'Għawdex u dan kollu biex il-pazjenti jieħdu servizz għoli tas-saħħa. Anke hawnhekk qalu le. Ir-reazzjoni tagħna hija ta' xokk. Imma mbagħad wara li tkun għadda, tkun għaddieta, u mbagħad il-froġa tkun saret. Imma inkredibbli, anke s-servizz tal-Ambulance bi Claudette Buttigieg qalet li mhuwiex priorità. Ma titwemminx hux tassew. Ara l-allegat xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi tar-raġel ta' Giovanna, jew inkella x-xogħol ta' manutenzjoni li jagħmlu ħaddiema tal-Gvern fuq gażin tal-Partit Nazzjonalista imqabda minn Toni Bezzina. Jew il-bargain tajjeb li jagħmel Tonio Fenek biex tara karozza, dawk jgħaddu. Ħankompli bil-lista, ma waqafni xem, naħseb diġa wasalna fil-raba le. Le għall-investiment ta' 100 miljun euro fl-American University of Malta. L-iskuża hi għax se jogħla l-prezz tal-aġin tad-daħk imhux. Il-pakket ta' ġin minn San Pawl il-Baħar huwa ogħla minn Marsa Scala, mela l-ħajja tan-nies ta' Marsa Scala se tola u n-nies huma nkwetati għax ġodin l-università. Jekk wara kollox hija università. Mela investiment li ħajjieħu 70 miljun fis-sena. Tistgħu ma tridux. Minħabba id-differenza ta' 5 cents. Jew igergru għax intażel Marsa Scala fejn parti minnu se jsir l-investiment. Ara għall-pixxina ta' Beppe. Dik jgħidu iva. Forsi għax wedhom xi pool party jew xi barbecue? Le, le għal dritt ta' unjoni ċivili lil persuni omosessuali. Imma possibbli, ifhem, il-Viċi Kap afżana li se jgħidu le għal kollox. Għalhekk aħna ħanibqgħu ngħidu li le. Pajjiżna mhux se jirtajjeb. Aħna ngħidu li le. Il-poplu mhux se jirtajjeb. Aħna se ngħidu li le. Il-ħaddiema mhumiex se jrin tajjeb. Aħna se ngħidu li le. Il-fabriki mhumiex se jrin tajbin. U aħna se ngħidu li le. Pajjiżna mhuwiex b'saħħtu. Imma le għall-istatistika li turi l-inqas rata ta' qagħati reġistrata fl-istorja, le għall-ċertifikati pożittivi mill-Aġenziji Internazzjonali tal-Kreditu, le għall-pożittività ta' Fitch, le għall-qata tad-DBRS, il-lejiet ma waqfux hawn, qalu le għall-kontijiet orħos. M'għamilx tajjeb jiġifieri hekk fl-aħħar mill-aħħar raħas. Ma marħas, inti tabdaqsi li ma raħas. Maċ illi ma raħas, ta' grazzjalina raħas. Le, le. U l-aktar le riċenti għan-nomina ta' Leo Brinca tal-Qorti Ewropea tal-Awditturi. Araw kemm ferħu għaliex il-Partit Popolari Ewropew, dak li l-Partit Nazzjonalista u membru tiegħu iddeċida li jivvota kontra wieħed minna Malti. Dost ħafna nisma kif waslit li l-aħbar illi għada il-Partit Popolari Ewropew illi aħna membri tiegħu ser jivvota kontra il-nies. Ma tistax tagħmel matilħor, għax trid tkun vera bla prinċipji biex tivvota ta' dur min iddependa l-kwistjoni ta' ħarna.
ma tistax tagħmel motiva. X'ironija imma, waqt li Simon Busuttil qed jgħid li għal kollox, hemm le oħra li ma jistax jikkontrolla l-istil ta' tmexxija tiegħu. Stil ta' tmexxija bħal meta saħnu l-qija quddiem il-qorti jew b'David Teig bil-loudspeaker ma ħalqu. Shame on you! Shame on you! Shame on you! Barra! Meta f'kemm għamel li belli Simon Busuttil deputat. Kollha rebaħhom hi, kollha rebaħhom! Ma kienu f'waqthom u kienu f'waqthom u kienu. Għaliex differenza hemm? Jason Azzop Party. Partit Nazzjonalista għamel diversi livelli kriminali. Fosthom Simon Busuttil, Tony O'Fenek. Tom kredibli. Alissa, no comment. Pur għamil li bel kamera, li bel kriminali. Alla xinti ta' mela unek! Ha, ġbik il-partit. Attenzione! È fatto! È fatto! Ma diversi le belle criminali. Come Tom? Come ti sei Tom? Io mi chiedo Simon Busuttil, non mi spurci nel palco. Anzi, tu non hai fatto una fitletzni. Ah, non mi ha fatto una fitletzni. Non mi ha fatto una Gost, Albi, ana tu con Gost. Aħna ddu għon gost ekta. Mil-fika mill-livell kriminali, għamil partit nazjonalista ma fħos li għet t-tħabi. Bikon. Deutsche Zeitung, sud Deutsche Sprecher kein Maltesis, tut mill-laj. Sud Deutsche Zeitung, kenzu? Michael, għamil-għak mistoqsija jek ma importa. Marriċ ne rispondink. Karrotti! Taħħon stess! Għas il-partit nazjonalista titħabi? Bim, bina! Barra! Bina, ma tħas il-partit nazjonalista titħabi? Shame on them! Shame! Min intom miskom disħu? Intom mux tiġu disħu? Issa senjur, ma tħas il-partit nazjonalista? Ibrar sen, eka ħjar ta' għodu għattend, kiex it-kontajn. U ġo Simon Busuttil nagħmlu lu pedestal fuq netta xu se jsalva l-Malta. Barra! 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 Garrotti! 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 Da Habik, look who's talking, da Habik! Ma taħsib u inti qed iddurmana nazzjonalisti. Arroganti intom, arroganti! U Reġina Provenzano! Għax ma nazzjonalisti qiegħda ma nies edukati. Nixtieq inkompli nfakkarkom fuq il-lejiet tal-Partit Nazzjonalista imma l-ħin qed jafas. Anzi ma waqafx bħal l-arloġġ ta' Tonio. Dispjaċiri kolli ngħidilkom li dan huwa l-aħħar programm li nittama li nistilnilkom bis-sima u forsi għall-oħrajn irrabjajnihom xi ftit. Għandek fl-aħħar budget li issa l-liċenzji tat-tip għall-muturi tat-tip. U issa beda il-proġett fil-kwejja! Marta Sportelli tfittxa titkellem fil-qos uffa. Għani ġaħda, vera ħadnet ta' ċizija. ħafna jistaqsuni x'nagħmel tajjeb. Tfittex u tixtar dwar suġġetti u sitwazzjoni li tista' tajjeb. Tfittex u tixtar sitwazzjonijiet u suġġetti li tista' tistħar. Tfittex u tixtar. Laqas dik m'għamilt. Inta dik rolling. Fakkarnikom daqsxejn ta' x'kien jgħid il-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni u dak li qed ngħixu issa. Jiena naħseb li Simon qabel l-elezzjoni tiftakru meta kien jitkellem deħlin dritt ġol ħajt. Jiena naħseb li kellu raġun li ma kienx jaf u naħseb ħadd ma jaf meta. Simon Busuttil għandu preġju u difett. Għandu difett, speċjalment tal-boloħ li għadhom m'għandunawx. Li forsi huwa difett bħala kap ta' partit. Ma naqsux kommenti illi niggiżna kemmxejn bihom bħal x'jista' jikteb l-Arċisqof fuq Twitter jew il-karriri li jista' jkollhom il-politiċi li kieku mhumiex fil-politika. Grazzi tar-rispons tagħkom.
U le, mux ser nejdulkom li mintkomx se terġaw tarawna, nejdulkom bis, jajdilkom insomma, aħna l-sal... Barra! Barra! Barra!